Justin Farrugia ta' 28 sena mill-Belt inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat b'12 l-akkuża. Huwa ġie mixli li kellu madwar 23 kilo pjanta tal-kannabis lesta biex tiġi traffikata, 100 gramma kokaina u 45,000 euro fi flus kontanti. Huwa ġie akkużat ukoll li saq il-vettura b'mod traskurat perikolusu mingħajr liċenzja. Għamel ħsarat fuq 4 karozzi u li rreżista u uża vjolenza fuq 3 uffiċjali tal-pulizija waqt il-qatl ta' dmirjietu. Quddiem il-Maġistrat Simon Grek l-akkużat li wara ġadif għażel li jibqa' siket. L-Ispettur Jonathan Kassar spjega li l-Pulizija mit-taqsima ta' kontra l-vizzju ta' droga kienu qed isegwu l-akkużat. Huma segwewh wara li ħareġ minn blokka ta' karaxxijiet u wara kellu jieqaf għax daħal fi triq one way u ħabat f'karozza oħra. L-Ispettur qal li fil-garaxx il-Pulizija sabu l-flus u droga kokaina waqt li fil-vettura nstabet il-kannabis. Il-qorti laqgħet it-talba biex tikkonfiska flejjes u l-proprjetà kollha tal-akkużat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.